Hekk kif il-qatt pajjiżna għadu tila l fuq minn kemila li faqqet il-pandemija tal-COVID-19, kompla jikber ukoll in-numru ta' persuni li qed ikollhom jirreġistraw għal benefiċċji tal-qatt mad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Konferma li waslet mill-istess Ministru responsabbli minn dan il-qasam. Għandek bsieda f'dak li huma persuni reġistraw għal-qatt. Għalkemm hija xi ħaġa li wieħed biex ngħidlek iġiridna ħafna kontriha bħala pajjiż u rnexxielna ħafna, illum għandna dik li hija realtà li kellek dik is-sieda. Is-sieda mhix inkwetanti imma qed nitkellmu fuq ftit eluf. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kwota żieda ta' kważi 30% fil-qatt fl-ewwel kwart ta' din is-sena u n-numru ta' dawk qiegħda probabbilment kompla żdied minn dakinhar. Il-Ministru Michael Falzon ikkonferma wkoll li kien hemm żieda żgħira f'talbiet tal-għajnuniet oħra, madankollu huwa qal li ż-żieda ma kienx waħda sostanzjali. Intant waqt li kien qed jitkellem f'attività li saret fil-Ministeru tiegħu, Michael Falzon qal li pajjiżna qed jiffaċċja sfidi demografiċi fejn kwart tal-popolazzjoni għandha l fuq minn 65 sena, b'aktar minn 93,000 persuna li qed jieħu xi tip ta' pensjoni. Michael Falzon żvela wkoll fatt preokkupanti meta qal li fl-aħħar snin pajjiżna mara l-ebda żieda fid-dħul mill-kontribuzzjoni tal-NI, jew kif inhi magħrufa aħjar il-bolla. Dan minkejja li f'pajjiżna rajna żieda ta' aktar minn 50,000 ħaddiem barrani rreġistrat, 20,000 matul is-sena l-oħra waħda. Falzon saħaq li fi ftit ta' snin oħra il-Maltin mhux se jkunu jistgħu jserħu fuq il-pensjoni tal-Gvern biss, u għaldaqstant ser ikun importanti li persuni jaħsbu biex jinvestu fi skemi privati sabiex ikunu jistgħu jgħixu ħajja deċenti. Waqt l-istess attività staqsejna wkoll il-Ministru Falzon jekk minn mindu nstab il-Memorandum of Understanding tal-Vitals kellu xi ċans li jara dan il-ftehim. Jidher li dan id-deal allura qed jinżamm mistur anke mingħand ta' Ministri tal-Gvern. L-istess Gvern Laburista li ffirma dan il-ftehim skandalus.